Minkejja diversi sfidi li ġabet magħha l-pandemija, il-familji Maltin u Għawċin xorta baqgħu jixtru proprjetajiet biex jgħixu fihom. Fil-fatt statistika maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO u analizzata mill-Gazzetta Kulħadd turi kif fi żmien sentejn bejn l-2019 u l-2021 pajjiżna ra żieda ta' ftit aktar minn 12,000 familja ssir sit ta' dara. Fl-2019 kien hawn 151,260 familja sidin ta' djarhom meta mqabbel ma' 163,425 familja fl-2021, żieda ta' 12,165 familja. Il-Gazzetta Kulħadd innota kif dawn iċ-ċifri ntlaħqu grazzi għal politika li ħaddan Gvern Laburista f'dan is-settur fejn jieda diversi skemi u għajnuniet biex fost l-oħrajn koppji żgħażagħ isiru sidin ta' djarhom u bekk jistabbilixxu l-bażi tal-istatus fil-ħajja tagħhom. Fil-fatt mill-2013 li hawn ġiet introdotta l-iskema tal-First Time Buyers immirata propju għal dawk li se jkunu qed jixtru l-ewwel residenza tagħhom. Dan kien possibbli wkoll għal politika soċjali u ekonomika li ħeġġet aktar nies jidħlu fid-dinja tax-xogħol tkompli tajt il-Gazzetta Kulħadd. Jekk wieħed ikompli analizza ċifri tal-NSO jinnota kif matul l-istess perjodu, jiġifieri dak ta' bejn l-2019 u l-2021, medja ta' 17 il-familja kuljum saru sidin ta' djarhom. Medja kważi 3 darbit aktar mill-medja ta' familji li kienu jsiru sidin ta' djarhom matul l-aħħar amministrazzjoni nazzjonalista bejn l-2008 u l-2012. Minn dak iż-żmien li hawn il-medja komplet tiżdied kif juru ċifri bejn l-2012 u l-2019 b'medja ta' 13 il-familja kuljum isiru sidin ta' djarhom, aktar mid-doppju ta' żmien amministrazzjoni nazzjonalista. Bosta kienu dawk li basru kif l-isfida li ġabet magħha l-pandemija se tkun qed tikrolla lil dan is-settur, madankollu matul l-2021 ġiet irreġistrata żieda ta' ftit anqas minn 45,000 familja li żaru sidin ta' djarhom meta mqabbel mal-2012. L-istatistika tal-NSO iżda ma taqafx hawnhekk u turi kif in-numru sinifikanti minn dawn il-familji kienu single parents li sa ftit qabel kienu qegħdin isibuha diffiċli biex isiru sidin ta' djarhom. Fil-fatt fl-2012 inqas minn 60% tal-familji li jsiru sidin ta' djarhom kienu single parent. Din iċ-ċifra fl-2021 telet għal kważi 70%. F'numri reali dan ifisser li matul is-sena 2021 aktar minn 5,200 single parent laħqu dan it-tragward f'ħajjithom. Mill-2020 li hawn żdiedu wkoll l-għajnuniet mogħtija mill-Gvern lil dawk li jixtiequ jagħmlu dan il-pass fosthom bl-introduzzjoni tal-garanzija mill-Gvern fuq id-depożitu ta' 10% mitlub mill-banek qabel jinħareġ is-self. Matul il-pandemija kien hemm ukoll inizjattivi li ħallew is-suq tal-proprjetà jibqgħu wieħed sod. Il-Gazzetta Kulħadd innotat ukoll l-antiċipazzjoni għad-diskors tal-budget nhar it-tnejn dwar il-qasam tal-housing f'pajjiżna. Dan għaliex il-budget tas-sena 2023 mistenni li jkompli jimplementa l-wedi elettorali tal-Manifest Malta Flimkien li kien magħżul mill-Pomplu biex iservi bħala l-programm tal-Gvern għal din il-leġislatura.